Il-ħamis wara nofsinhar il-mexxej Laburista Joseph Muscat żar il-kumpanija Domain Group fil-Mosta, kumpanija li tispeċjalizza fil-qasam ta' teknoloġija tal-informatika. F'din iż-żjara waltaqa' mhux biss mad-diretturi, mal-managers u mal-ħaddiema tal-kumpanija, iżda anke mal-istudenti li qed jitgħallmu l-ICT f'livell għoli u terzjarju. Joseph Muscat qal li gvern ġdid ikompli jinkoraġġixxi tkabbir fil-qasam tal-ICT bil-għan li jiżdiedu n-nies speċjalizzati f'dan il-qasam li jevolvi b'mod kontinwu. Mal-IT, mal-ICT. Dan huwa qasam illi nemmnu illi hemm il-futur fih. Mhuwiex unika wieħed, nemmnu fit-turiżmu, nemmnu fix-xjenzi, imma iva l-ICT huwa qasam fejn iridu nikkoraġġixxu nkomplu nikkoraġġixxu aktar nies. Kif semma sewwa s-Sur Kallus li x-xhur fis-snin li ġejjin ħatkun illi naraw il-mismatch anke li forsi qed jinħoloq internament f'dan il-qasam li jiġi ibbriċjat, ġifieri inqas ġeneralisti u aktar speċjalisti. Il-mexxej Laburista żied li s-settur ta' teknoloġija tal-informatika għandu spazju biex ikompli jikber u sussegwentement jgħin lill-ekonomija ta' pajjiżna. Spjega kif għandu jkun hemm iktar pluraliżmu fil-qasam postsekondarju u terzjarju anke fid-dawl tal-fatt li hemm sostanzjali ta' żgħażagħ li ma jkomplux l-istudji tagħhom wara l-età ta' 16-il sena. Nemmnu l-settur edukattiv huwa għandu potenzjal qawwi ħafna għal growth ekonomika u nemmnu ħafna u naqblu illi għandu jingħata spazju s-settur privat b'mod li tkun komplementari għall-istituzzjonijiet edukattivi esistenti ta' pajjiżna. Proposta li ntlaqet b'mod pożittiv ħafna mid-direttur tal-kumpanija Domain Group Nick Kallus. Jekk ikun hemm strateġija globali kif kien qed jgħid hemm Dr. Muscat fil-fatt li jirrikonoxxi s-settur privat fil-livell tal-Further Higher Education bħala parti mis-sistema edukattiva holistika, dak ovvjament se jagħti dak l-impetus li għandha bżonn il-kumpanija bħal-mija tagħna biex nespandu kemm lokalment kif ukoll b'mod internazzjonali billi nkunu nistgħu nġibu studenti barranin lejn Malta. Fi żjara tiegħu Joseph Muscat fakkar ukoll fil-proposti mħabbra mill-Partit Laburista l-intrapriżi u għall-persuni li jaħdmu b'mod partikolari l-proposta li gvern ġdid idaħħal Family Business Act, proposta maħsuba biex tgħin meta n-negozju jiġi biex jgħaddi mill-ġenituri għand l-ulied. Da fil-fatt huwa business li beda tal-familja u għadu tal-familja. U kif sema Dr. Muscat, waħda mill-problemi hija anka il-business il-generation ta' warajh biex ikompli bħala family business. U inizjattivi minn dan il-lat ovvjament dejjem jgħinu. Computer Domain bdiet topera f'pajjiżna fl-1996 u ma' żmien evolvit f'kumpanija ewlenija fil-qasam edukattiv tal-ICT fil-livell għoli u terzjarju flimkien ma' universitajiet Ingliżi. Iktar minn nofs l-impjegati ta' Domain Group huma nisa.